Fost il-miżuri li l-Gvern ħabbar fil-budget għas-sena d-dieħla hemm aktar żiediet fuq is-siment. Is-sena li għaddiet, il-Gvern kien introduċa sisa ta' 9 euro għal kull tunella ta' siment. Bil-budget ta' tnejn li għadda d-dazzju se jkun qed jerġa' jgħolla bi 3 euro fuq kull tunella ta' siment. It-tieni zieda konsekuttiva fir-rata tad-dazzju fuq is-siment se tkompli titfa' aktar piżijiet fuq koppji żgħażagħ illi qed ifittxu biex jixtru proprjetà. Iż-żieda se tfisser aktar spejjeż fejn jidħol bini, xiri ta' konkos u ta' madun fost oħrajn. Dan se jwassal biex għażmien li ġej iż-żgħażagħ li se jfittxu biex jixtru proprjetà se jkollhom iħallsu aktar. B'din iż-żieda ser jogħla l-prezz tal-kostruzzjoni, ser jogħla wkoll il-prezz tax-xogħol li jagħmlu l-bennejja, dawk li qiegħdu l-madum, bajja dawk kaħħala. Din hija taxxa li tolqot lil kull min juża s-siment, kemm dawk li jiddikjaraw l-attività tagħhom ekonomika u ħallsu t-taxxi, kif ukoll hemm ħafna li ma jiddikjarawx l-attività ekonomika tagħhom u jużaw is-siment. U dawn allura qed il-Gvern qed jipprova jolqot il dawk ukoll. L-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin tajt li mhix kuntenta bil-fatt li l-Gvern ma tax każ ħafna mit-talbiet li għamlet l-assoċjazzjoni. U sfortunatament il-Gvern ma ħax ħafna mit-talbiet li għamilna aħna xi talbiet biex inkun onest u kieku ta' dawk l-affarijiet, ta' dawk l-inċentivi kienu kunu iktar marġinali din iż-żieda fis-sisa tas-siment. Din it-tieni żieda l-Gvern se jkun ġabar 7.6 miljun euro aktar f'sisa milli kien ġabar fis-sena 2010 meta dakinhar ma kien introduċa l-ebda żiediet.